Il-maltempa taħħeri li laqtet lil Gżejjer Maltin fil-ġimgħat li għaddew ma ħallitx biss ħsara fatta lokalitajiet, iżda xprunat lill-awtoritajiet biex jaħdmu fuq qafas regolatorju ġdid biex jipproteġu s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema fuq il-lantijiet tax-xogħol. Fil-fatt b'regolamenti ġodda li se jidħlu fi żmien li ġej, il-ħaddiema esposti għat-temp jistgħu jserħu rashom dwar il-paga u l-impjeg jekk ma jmorrux għax-xogħol f'każ ta' kundizzjonijiet estremi tat-temp. Dan b'mod partikolari meta joħorġu twissijiet ta' livell aħmar. F'konferenza mtella minn The Times b'kollaborazzjoni mal-OHSA, il-kap eżekuttiv tal-awtorità, Dr. Ħaddiema spjegat li dan l-istrument ġie finalizzat wara konsultazzjoni pubblika. Sostniet li l-ħaddiema mhux se jkunu obbligati jmorru għax-xogħol meta s-sitwazzjoni tkun ta' riskju serju għas-saħħa u s-sigurtà tagħhom. Din il-liġi regolatorja li qed tagħti istruzzjonijiet u anke linja gwida ta' x'għandhom jagħmlu postijiet u ħaddiema li huma esposti għal dawn l-elementi estremi tat-temp kemm qabel bħala preparazzjoni kemm waqt il-maltempata u mbagħad wara kif huma għandhom ukoll jassessjaw u jitlu lura għal postijiet tax-xogħol dment li dak imbagħad ikun għal darb'oħra qiegħed san u sejf għal ħaddiema tiegħu. Fi preżentazzjoni Dr. Kutajjar spjegat iż-żieda drastika fl-ispezzjonijiet u l-azzjonijiet li ttieħdu fl-aħħar xhur. Bejn l-2021 u l-2024 il-medja ta' spezzjonijiet kienet ta' madwar 4,000 fis-sena. Is-sena l-oħra saru aktar minn 23,000 spezzjoni. Riżultat ta' dan kien hemm iżjed azzjonijiet ta' infurzar. Dawn l-azzjonijiet nagħmluhom sabiex nissalvagwardjaw is-saħħa tal-ħaddiema kif urejna llum ukoll fejn jitlu aċċidenti u mhux fatali matul dawn l-aħħar sentejn niżlu drastikament ir-rata ta' aċċidenti. Innutat ukoll li s-sena li għaddiet fuq il-helpline 138 daħlu kważi 12,000 telefonata. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard enfasizza l-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ il-kultura tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Dan fost oħrajn permezz ta' investiment fl-OHSA, tisħiħ tal-qafas legali u aktar taħriġ u kollaborazzjoni mal-imsieħba soċjali.